Grupp ta' 71 immigrant li kienu jinsabu f'diffikultà f'nofs ta' baħar fl-ibra territorjali Maltin il-ħadd filgħodu ntlemħu mill-Forzi Armati ta' Malta għalhekk dawn immigranti mistennija jiddaħħlu pajjiżna fis-sigħat li ġejjin. Wara li tilfu kuntatt mal-organizzazzjoni Alarm Phone aktar kmieni il-ħadd, l-immigranti ntlemħu fuq petrol boat tal-AFM. Alarm Phone allegat li l-Gvern Malti jaf kien qed jinnegozja pushback lejn il-Libja. Dan il-grupp ta' immigranti mhuwiex l-uniku wieħed li bħalissa jinsab fil-Mediterran hekk kif il-kriżi tal-immigrazzjoni qed tkompli teskala b'aktar vjaġġi klandestini lejn l-Ewropa. Matul Lulju kważi f'kull ġimgħa rajna wasliet ta' immigranti f'pajjiżna. Mill-bidu tas-sena l-hawn daħlu Malta il fuq minn 1100 immigrant. Dawn in-numri qed jitfgħu pressjoni mhux żgħira kemm fuq l-Armata kif ukoll fuq is-servizzi ta' detenzjoni, sitwazzjoni li qed wassal ukoll biex b'mod regolari jaħarbu immigranti miċ-ċentri magħluqa. L-aħħar ħarba seħet propju fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt bil-5 immigranti jibqgħu ma jinstabux.